Iktar recordings mill-Kunsill Lokali ta' Taslima. Ir-recording tal-lum huwa minn laqgħa tal-Kunsill illi matula ġew diskussa fost oħrajn permessi tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Kunsillier Nazzjonalista Julian Galea li huwa wkoll kandidat għall-elezzjoni tas-Sibt li ġej. Fejn minnhom Galea huwa nnifsu sit ta' ħanut jinstema' jgħid li min mistiedin tal-ħwienet ta' Taslima ma kienx ser jikkopera mal-Kunsill iwaħħlu huma bħala Kunsill. Dan huwa ir-recording fejn Julian Galea jinstema' jagħmel din id-dikjarazzjoni. Jien kienet mal-MTA qalu li tista' if they don't, ħanaraw kemm milli kooperaw. Min ma jkooperax bil-fors għandu xaħbi. Min ma jkooperax iwaħħlu aħna mbagħad. Din id-dikjarazzjoni li fil-mira tagħha kellha istedin tal-ħwienet f'Taslima tingħaqad ma' dikjarazzjoni oħra illi dal-istazzjon xandar fil-jiem li għaddew. Fl-ewwel recording imxandar l-eks sindku Joanna Gonzi instemmet tagħmel dikjarazzjoni ta' teddid mill-aktar serju fil-konfront tal-Kunsiller Laburisti. Fit-tieni recording imbagħad Julian Galea li huwa wkoll il-protagonista tar-recording tal-lum jinstemma jagħmel dikjarazzjonijiet mimlija mibeda u diskriminazzjoni fil-konfront ta' dawk kollha li ħadnu twemmi Laburista. Sa dan it-tant l-istess Galea f'artiklu fil-gazzetta The Malta Independent on Sunday kiteb illi huwa jinsab lest li jaċċetta kull tip ta' responsabilità illi jabbilu fuqu l-elettorat f'Taslima anke jekk iġib l-ikbar ammont ta' voti u jkollu jsir sindku. Fis-sigħat li għaddew News taqsal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borciolofir dwar il-futur tal-kandidatura ta' Julian Galea wara dikjarazzjoni li jagħmel fil-konfront ta' dawk bit-twemmi Laburista. Madankollu Borciolofir ħarab il-mistoqsija ta' News. Fuq il-lista tal-kandidati. Diġà għamiltu tweġiba, grazzi ħafna. Se jkun fuq il-lista? Intant dwar id-dikjarazzjonijiet ta' Julian Galea fis-sigħat li għaddew tkellem id-deputat Franco De Bono. De Bono appella lil Galea biex jirriżenja għaliex saħaq li b'dak li qal dan il-kandidat il-Partit Nazzjonalista qed jiġi assoċjat ma' kultura ta' mibeda. Jien kienet mal-MTA qalu li tista' if they don't, ħanaraw kemm milli kooperaw. Min ma jkooperax bil-fors għandu xaħbi. Min ma jkooperax iwaħħlu aħna mbagħad.